Waqt zjara li għamel li ta' filodu l-President George Abela, il-medzi ta' xandir se ta, ta, -e -e ta, ta, -e ta, ta' l ewel darba l-uffiċini tal-Malta Enterprise. Ftit tax xurilu l-Malta Enterprise ċa il l-uffiċini ta' lejn il-bini tal-isptar Sanluqa b bi ta' 4 miljon euro. Fuq xol ta' kostruzzjoni ta' l mal euro. Ix-xol ta' restaur tal faċċata tal-bini sewa 200.000 euro 250.000 euro ntef u fuq portieri, blinds, tapiti, amara, xkaffar u fuq kmamar tal-banju. Fuq bibien u xoliħor tan jam, ntef u miljon euro U dam minkejja li dawn uffiċini se kunu għet jintużaw mod temporanju. Ekki fl-2015, il-Malta Enterprise se tkun għet terġa għal Corporate Village jirriżulta li fl-istess li autorizza dawn l spiejes Tonio Fenek kien qed jagħmel eżerċizzju biex inaqqas 40 miljun euro mill ispiża tal-Gvern. Wa njux ta' jagħmel numru ta' mistoqsijiet li l-Ministru Tonio Fenek iżda fit-tmim tal attivita il-Ministru telaq minn fuq il-post baġla kbira minħabba dawk li kien kienu penni oħra li kien marbut bihom. Matul din l-attività, ċermen tal-Malta Enterprise Zalan Kamilleri ikkonferma li l-kontrattijaw mux serġa jkun imġeddet, għan li xqan li se jkun il ġermanja biex jakkumpanja l -jak tijaw waqt periodu ta' studju.